85% tal-Maltin li wieġbu għal stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea magħruf bħala l-Eurobarometer iddiskrivew il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna bħala waħda tajba. Dan huwa 12% aktar mis-sena l-oħra, meta l-valutazzjoni tal-qagħda ekonomika ta' Malta miċ-ċittadini kienet diġà waħda b'saħħitha u li tisboq dik ta' pajjiżi oħra Ewropej. Saħansitra tista' tgħid li f'Malta jeżisti kunsens dwar kemm il-pajjiż għandu ekonomija b'saħħitha, tant li kienu biss 8% li qalu li din mhix tikseb riżultati. Kienu biss il-Ġermaniżi b'1% biss iktar li huma sodisfatti aktar mill-Maltin bil-qagħda ekonomika ta' pajjiżhom. Minnaħa l-oħra huma biss 40% tal-Ewropej li jemmnu li l-ekonomija f'pajjiżhom hija tajba. F'Malta b'mod individwali 86% qalu li l-qagħda finanzjarja tagħhom personali u ta' familthom hija tajba. Ukoll fost l-olarati fl-Ewropa u saħansitra iktar mill-istess tħarriġ fl-2014. Filwaqt li 68% qalu li l-prospetti tagħhom fil-qasam tal-impjiegi huma tajbin. Skont l-istess tħarriġ il-Gvern igawdi l-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu. Filwaqt li f'Malta r-rata tisboq il-50%, il-medja Ewropea hija biss 27%. L-immigrazzjoni u l-ambjent huma żewġ temi li l-Maltin jaraw bħala li l-iktar jeħtieġu attenzjoni. Għalkemm dik tal-immigrazzjoni hija tema li l-iktar tispikka fid-dawl li ssemmiet minn 65% ta' dawk intervistati. Din hija wkoll it-tema li l-iktar tħasseb liċ-ċittadini Ewropej. L-ambjent it-tieni l-iktar kwistjoni ta' tħassib issemma biss minn 19%, filwaqt li huma biss 7% li jinsabu mħassba bil-qagħda fl-impjiegi. Fuq kollox 93% tal-Maltin wieġbu li huma sodisfatti bil-ħajja li jgħixu.